L-isfidi infrastrutturali fil-pajjiż kienu s-suġġett ta' konferenza organizzata minn EY Malta bis-sem tal-Kamra tal-Kummerċ. Il-kap tal-Uffiċċju tal-Bank Ewropew tal-Investiment f'Malta, Lawrence Walsh, għalli jeħtieġ li jinstab bilanċ bejn it-tkabbir ekonomiku b'saħħtu ta' Malta u s-sostenibilità ambjentali. Elenka l-isfidi prinċipali li fil-fema tiegħu għandu l-pajjiż u dawn jinkludu fost oħrajn il-bżonn tal-effiċjenza tal-enerġija, il-konġestjoni ta' traffiku u l-immaniġjar tal-ilma. Fid-diskussjoni, il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Marta Sportelli tkellmet dwar l-importanza li jkunu indirizzati l-isfidi infrastrutturali tal-pajjiż biex fost oħrajn jiġu indirizzati l-isfidi ta' produttività baxxa ħalli tiżdied il-kompetittività. Għandek l-isfida biex wieħed isib il-ħaddiema neċessarji biex ikompli jiżviluppaw il-prodotti u s-servizzi tagħhom b'mod li jkun hemm produttività u kompetittività lil kumpaniji rispettivi. Hemm ukoll l-element tal-mobilità, ġifieri ta' trasport, ta' traffiku li qed ikollu wkoll impatt fuq il-prezz finali li ħallas għalih il-konsumatur. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Steve Ellul, qal li hemm il-fuq minn 80 proġett infrastrutturali li għaddejjin fil-pajjiż. Dwar l-ispazju għal parkeġġi, is-Sur Ellul qal li hemm pjani biex dawn jiżdiedu taħt l-art. Hawnhekk qal li l-intelligenza artifiċjali għandha rwol b'saħħtu fis-settur tal-infrastruttura.